Via Sagra. Flimkien mal-għaqda dilettanti ġimgħa kbira Għawdex. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Is-seba' stazzjon. Ġesu jaqa' it-tieni darba. Nadurawk, o Ġesu nberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qalb il-lut u l-manigoldi taħt it-toqol tas-salib reġa' waqa' għat-tieni darba tal-bnedmin l-akbar ħabib. Ħanin iżjed minn kull bniedem, ġebel Sam nixtieq narak biex let fixkel dawk il-passi tal-ħallieq li jikmandak. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mill-mlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.